Il-Kunsilliera Francesca Attard saret is-Sindku l-ġdid f'Ħararaw. Dan wara li s-Sindku preċedenti Maraja Meli ġiet eletta fil-Parlament Malti fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Is-siġġu ta' Meli fil-Kunsill ittieħed minn Emanuel Camilleri wara li ġie elett fl-elezzjoni każwali għall-lokalità. Minkejja dan fl-aħħar laqgħa tal-Kunsill it-tlieta, iż-żewġ kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista, immexxija mill-eks Sindku sfiduċjata Helen Gawci, insistew li l-ħatra ta' Attard m'għandha xejn mis-sewwa u sfidaw id-direzzjoni legali tad-Direttur Ġenerali tal-Gvern Lokali għax skontom l-istruzzjonijiet tiegħu mhumiex tajbin. Gawci tneħħiet mit-tmexxija tal-Kunsill mill-maġġoranza tal-kunsillieri wara taħwit finanzjarju u nefqiet suspettużi potenzjalment illegali. Dwar dan l-Awditur Ġenerali kien ġibet l-attenzjoni dwar is-sitwazzjoni fit-tmexxija ta' Ħararaw waqt li l-kunsillieri kienu qed jinżammu flama dwar ħlasijiet regolari mill-Kunsill. Għal-PN dakinhar it-tmexxija tal-Kunsill dak iż-żmien kienet insterqet u bl-istess arroganza rrepetew l-istess akkużi fil-ħatra tas-Sindku l-ġdid. Fil-fatt fl-aħħar seduta tal-Kunsill Gawci reġgħet tinfexxet fit-tajjir u lajjat mal-bqija tal-kunsillieri u s-segretarju eżekuttiv. Mux kollox hekk, kollox misruq, u kollox hekk, skont il-liġi. Hawn ukoll ridet tipprova tumilja lir-rappreżentant tal-Partit Laburista. Minkejja li ġiet sfiduċjata fuq nuqqasijiet kbar, Gawci mexxiet l-argumenti u sfidat dak li l-Kunsill Lokali ta' Ħararaw irċieva b'mod uffiċjali mid-Dipartiment tal-Gvern Lokali u anke wara li nqara xtajt il-liġi relatata f'każi speċifiċi fejn tkun meħtieġa l-ħatra ta' Sindku ġdid. Iju l-Kunsilliera l-oħra Nazzjonalista Marilena Galja sostnew li l-ħatra l-ġdida ma kienx kif suppost, anke jekk il-maġġoranza kienet favur Francesca Attard. Meta din ġiet biex tiġi approvata bil-vot tal-membri tal-Kunsill, ir-rappreżentanti tal-PN qalu hekk. Pala vot għal Francesca. Le. Iva jew le? Le. Le. All right. Le. Żgur li le. Nisma tal-law iġdik kif tal-law għan nisnu l-qawwa bidejna miftuħ. Konsil misruq darbtej. Tal-Mickey Oh my Mouse God, da. man. Għas tistaw tkunu Il-garbu tal-Mickey Mouse. Incredibly. Noddu għata biġu Sindku. Ser għattini darba. Lila katnejt, biex kontaf. Għaliex aħna nirrispettaw il-voti tal-pubbliku, tan-nies, tal-Arurin. U l-Arurin u r-residenti tal-Gargu ma votawx hekk. Biex nispjegali, ma votawx għas-serqa ta' darba tnejn tal-Kunsill.